Insemmilkom nilqakom għal dan l-aġġornament tal-5:09. L-Aġenzija ta' Kreditu Standard & Poor's tnaqqas il-credit rating tal-ekonomija ta' pajjiżna minn A għal A-. Din hija t-tieni aġenzija ta' kreditu li qed tnaqqas is-saħħa ekonomika ta' pajjiżna wara li l-Aġenzija Moody's fawwissu li għadda wkoll naqset il-credit rating ta' pajjiżna. Standard & Poor's qalet li hemm ċans ukoll li matul din is-sena għal darb'oħra u anke matul is-sena d-dieħla jerġa' jitnaqqas il-credit rating ta' pajjiżna hekk kif il-prospetti huma negattivi. U brabta ma' dan il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li fi żmien ta' inċertezza finanzjarja u fi żmien ta' sfidi ekonomiċi kbar, pajjiżna jeħtieġ stabilità politika li bħalissa s-sistema Gonzi PN mhix qed tigarantixxi. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista lest li joffri tmexxija finanzjarja soda, stabbli u teknikament kompetenti, mhux biss fuq livell ta' konsulenti imma wkoll fuq livell ta' min ikun lest li jieħu deċiżjonijiet. Il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek ma jeskludix li matul din is-sena l-Gvern jieħu miżuri oħrajn minn dawk meħudin fil-budget. Meta kienet jindirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar ir-rapport tal-Aġenzija ta' Kreditu Standard & Poor's, Tonio Fenek qal li ma jaqbilx mar-rapport ta' din l-Aġenzija. Id-deputat Franco De Bono jiddikjara li mhux se jirriżenja mill-Parlament kif mitlub jagħmel mill-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Waqt il-programm Xarabank, Franco De Bono qal li l-kriżi preżenti hija dwar id-demokrazija f'Malta u insista li hemm responsabilitajiet x'jinġarru. Huwa f'dan l-isfond li ġimgħa d-dieħla se jkun diskuss fil-Parlament il-vot ta' sfiduċja fil-Gvern imressa mill-Oppożizzjoni. Il-Ministru Dolores Cristina tammetti ma' One News li ħadita bi kbira li Lawrence Gonzi neħħila l-oqsma tal-politika soċjali u l-familja minn taħt ir-responsabilità tagħha, tant illi bdiet tibki meta saret taf. Mitlub tgħidilna kemm kien opportuni li ssifer Londra fi żmien meta l-Gvern jinsab fi kriżi, Dolores Cristina ġustifikat din is-safra u qalet li kollox sar bil-permess ta' Lawrence Gonzi. Il-Partit Nazzjonalista llum laqqa l-Kumitati Distrettwali tiegħu f'dik li kienet deskritta mill-Assistent Segretarju Ġenerali Jean-Pierre De Bono bħala waħda importanti. One News jista' jiżvela li matul din il-laqgħa kienu diskussi matjerji relatati ma' tħejjija ta' kampanja elettorali u l-rwol li jista' jkollhom l-attivisti tal-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant One News irċieva numru ta' almenti dwar emails li rċevew mill-Partit Nazzjonalista biex jittesseraw ruħhom magħhom meta huma qatt maddew l-email tagħhom lill-istess partit. Jidher li dawn l-emails intbagħtu mingħajr il-kunsens tal-persuni li rċevewhom, tant il intbagħtu saħansitra lil ħut mill-ġurnalisti ta' One News fuq l-email address tal-kumpanija. Il-cruise liner Costa Concordia tal-kumpanija Costa Crociere inkalja mal-Kosta Taljana meta bord tiegħu kien hemm mal-4,000 ruħ, sa issa qed jingħati li kien hemm 3 vittmi. Il-vapur telaq minn Civitavecchia u nkalja qrib il-gżira ta' Giglio. L-ordinazzjoni ta' Patri Prospero Grek bħala isqof se ssir fit-8 ta' frar illi ġej fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. Dan ġie deċiż mill-Arċisqof Pawlu Cremona u Patri Grek wara li l-Papa Benedittu XVI ħabbar illi Grek se jkun wieħed mill-kardinali il-ġodda illi huwa se jaħtar fit-18 ta' frar. Patri Prospero Grek mistenni jasal Malta fis-6 ta' frar. Il-Pulizija arrestat 6 persuni wara sejbiet ta' droga li saru matul il-lejl li għadha f'Paċeville. Il-Pulizija għamlet diversi tfittxijiet fuq persuni f'postijiet ta' divertiment u dawn is-sitta nstabu fil-possess jew li qed jabbużaw mill-kokaina jew il-kannabis. One News jerġa' jkun magħkom issa bulettin sħiħ tal-aħbarijiet fis-7:09. Il-temp għal-jum tal-ħadd il-15 ta' Jannar mistenni jkun ftit jew imsaħħa bil-possibilità ta' xita ħafifa. Il-viżibilità tajba, ir-riħ moderat minn ma jisra li jsir ħafif mill-vant. L-ogħla temperatura 14 grad Celsius, l-inqas 8 gradi Celsius, indiċi tar-raġġi u veh 2. Total ta' xita fl-aħħar 24 siegħa xejn. Xita mill-1 ta' Settembru 385 mm.2. Il-baħar moderat li jsir ħafif bl-imbagħad baxx mill-beach li jsir mill-Majjistral. Il-temperatura tal-baħar 16 grad Celsius.